Grazzi ħafna, Dr. Gonzi, Sur Vassallo, Signora Vassallo, Natalie. Nirrid nirringrazzjakom ta' dal-unur li tagħtu lili kull sena, issa naħseb kienet jew it-tieni jew it-tielet sena ġveru, li nkun preżenti nattendi propju għal din l-attività. U għalija unur li nkun fost dawn l-anzjani li huma modelli tagħna. Modelli tas-sew tagħna u jalla dan il-premju li issa daħal fl-20 sena tiegħu jibqa' dej ħalli nkomplu nagħtu viżibilità lil min qed jikkontribwixxi anke fl-iktar ħanajdu hekk żminijiet fejn suppost qiegħed jistrieħ jew tistrieħ xorta waħda baqa' jikkontribwixxi għall-komunità għall-komunitajiet ta' pajjiżna. U allura jiena meta nħossni fost nies ta' altruiżmu daqshekk kbir, ta' ġenerożità daqshekk kbira, ta' qalb daqshekk kbira, ta' ħeġġa, ta' determinazzjoni u ta' tant entużjażmu biex jibqa' u tibqa' tagħmel il-ġid, jiena dik timlili ħafna qalbi u tagħtina ħafna kuraġġ. Għaliex qed ngħixu f'dinja fejn ma tantx tħallilek żmien biex tħares lejn xi ħadd ieħor. Qed ngħixu f'dinja fejn kważi qed inkunu inkoraġġiti biex taħseb għalik innifsek u taħseb għalik innifsek u forsi u kun hemm mument fejn taħseb ħadd ieħor. U allura meta mbagħad kif qal tajb Dr. Gonzi, xaqta dawl jew tama ma nafx kif għattamma intu tajda tara daqsxejn eżatt is-sentimenti li tinħoss jien. Meta mbagħad bis-saħħa ta' dan l-award Nazzareno Vassallo Award kull sena qed inġibu fuq quddiem dawn l-anzjani tagħna li għażlu li mhux joqogħdu jistrieħu jistgħu jekk joqogħdu jistrieħu u joqogħdu jmorru passiġġata jew joqogħdu anke fuq xi bank jagħmlu xi ħaġa li jixtiequ huma żgur li ħadd ma ħajgħid xejn. Imma ikomplu jaħdmu biex ikomplu jiżiraw dik iż-żerriegħa tal-altruiżmu fil-komunitajiet tagħna, ta' solidarjetà għax fil-ħidmiet diversi li smajna huma ħidmiet ukoll ta' solidarjetà. F'din id-dinja fejn iġġalek tkun egoist aktar minn kollox, hija verament xaqta dawl għal pajjiżna. U ġew minn taħt għalli Joe Borg Bonello għalli nawguralek, jiena nixtieq jawgurali li nkun bħalu li kalla jrid jekk il-mulej jislifni l-omor, nkun nista' nkompli nikkontribwixxi. Jekk ħallini bl-enerġija li għandi, bla dubju ta' xejn, id-dar ma tkunx tasani, jiġifieri kolli nara se nagħmel għax inġennen il-familja tiegħi. U mhux jawgura lili, nixtieq nawgura lil kull wieħed u waħda fostna l-Maltin u l-Awċin biex kull wieħed u waħda minna ma nħarsux lejn tmiem, imma dejjem minn fażi għall-oħra ta' ħajjitna biex inkomplu nagħmlu dmirna u dmirna jkun ukoll jiġbor fih dmirna lejn il-komunitajiet tagħna. M'hemmx mument f'ħajjitna fejn nistgħu ngħidu nifqu milli nagħmlu l-ġid jew nikkontribwixxu, m'hemmx mument. U tassew nixtieq lill-poplu tagħna jifhimha din li għandna dmir li nibqgħu nikkontribwixxu, għandna dmir li nibqgħu niżeraw iż-żerriegħa ħalli il-komunitajiet tagħna jkomplu jiżżejnu b'nies altruisti ħalli nkunu nistgħu il-komunitajiet tagħna nkomplu ntuhom dik il-vitamina, dawk il-valuri li ommijietna u missirietna tawlilna ħalli jgħaddu għand it-tfal tagħna u l-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Hekk jixirqilha Malta u hekk għandha bżonn Malta. Nisbħalkom li tkomplu turuna, tkomplu tkunu modelli għalina u għal dawk li jridu jiġu warajna. U allura jiena fil-waqt li rrid nifraħ lil Kermulta għal 25 sena ta' servizz qawwi u rridu ngħidu din li wara il-Knisja kontu intkom mis-settur privat li tajtu mudell ieħor importanti ta' ħajja diċenti, ta' ħajja ta' kwalità, ta' ħajja b'livell lil tantu tant anzjani f'pajjiżna u fil-komunità. U mhux b'mod istituzzjonalizzat imma b'sens ta' komunità. Jien qed nitkellem buċċi minn quddiem għax issa naħseb żort numru mhux ħażin mid-djar ta' Ker Malta u kull meta mmur inħoss sens ta' familja, sens ta' komunità, sens ta' aħwa, sens ta' sharing, sens ta' ownership ukoll u sens ta' pride fl-anzjani li huma fid-djar tagħkom. Jalla tibqgħu sejrin hekk u konvinta nħares lejn Natalie qed inħares ta' Sinjuri Vassallo. Għaliex
x'qalb kbira għandha, x'naf x'passjoni għandha, x'dedikazzjoni u xi professjonalità għandha għal dan ix-xogħol. U allura konvinta li kif għaddew dal-25 sena suċċess wara l-ieħor tikbru minn sena l-oħra. Hekk ukoll jekk Alla jrid il-25 sena li ġejjin b'neti li tmexxi fuq quddiem flimkien ma' tim professjonist li għandha u wkoll iddedikat għax kelli l-opportunità li nitkellem u nkun jekk Alla jrid Kermolta tibqa' tkun ta' mudell u ta' eżempju promotur ta' dignified living, kwalità ta' ħajja li tagħti tassew id-dinjità fl-aħħar mill-aħħar. Kull bniedem jekk ma jkollux dinjità u ma jkollux rispett, ma nkunux qed intuh l-aqwa u l-aħjar jista' jkollok il-miljuni fil-but jekk m'għandekx dinjità, m'għandekx rispett, m'għandek assolutament xejn. Tkun imneżża minn dik l-umanità tant essenzjali biex aħna nistgħu ngħixu kif suppost ngħixu. Allora grazzi Kermalta u nawgura għal 25 sena li ġejjin narakom minn hemm fuq nittama li minn hemm fuq. Almenu dejjem naħseb li hemm fuq irid immur, narakom minn hemm fuq u konvinta li se tkunu qed tagħmlu ħafna u ħafna ġid mal-anzjani ta' dan il-pajjiż. Grazzi mill-qalb.